Mark Twain, awtur famuż Amerikan, darba qal li kull bniedem għandu żewġ dati l-aktar importanti f'ħajtu. L-ewwel data hija meta jitwieled u t-tien l-aktar importanti hija d-data meta jsir jaf il-għala. Meta jsir jaf ir-raġuni għala twieled u għala jinsab fid-dinja. Hija ħasra li ħafna nies anke jgħixu fit-tul u jibqgħu iduru fiċ-ċrieki ma jafux eżattament għalfejn ninsabu hawnhekk. Għaliex jekk aħna jkollna inħarsu anke nittawlu fil-qalb tagħna aħna li aħna sekwit biżla b'ħafna proġetti u kulħadd għandu l-ħajja tiegħu xi jgħix, għandna ħabta li jew forsi l-iskop ewlieni, ir-raġuni ewlenija għalfejn ninsabu hawnhekk, jekk ma ninsewwiex għall-inqas tiċċajprinna. U tajjeb allura li nerġgħu naffermaw il-raġuni, il-għala ninsabu fuq din il-pjaneta li qed iddur ma' xemx waħda mill-biljuni ta' kwiekeb f'univers vast li kważi ma jintemm qatt. Bħala bnedmin u bħala daqs insinifikanti ħafna, id-dinja tagħna hija ċkejkna ħafna f'univers vast. U allura jista' jkun il-ħajja tagħna hija bla sinifikat, sempliċement insertajna ġejna hawnhekk, in-natura għamlitna u forsi nistgħu ngħidu li kieku nsaqsu nagħmlu vox pop u nsaqsu mit bniedem hemm barra, forsi wkoll nirċievu mit tweġiba differenti għala ninsabu ħajjin. U allura x'inhi r-raġuni għal ħajjitna. Għalhekk naqbel jiena u nammira lil dan Mark Twain, illi ma kienx bniedem reliġjuż, anzi kellu ħafna xi jgħid kontra Alla fil-ħajja tiegħu. Meta qal li meta nitwieldu l-aktar importanti, ma daqshekk importanti hija meta nsiru nafu l-għala. Għaliex tkun vera xi ħaġa patetika jekk aħna ninsertaw f'din l-eżistenza tagħna u ma jirnexxinniex inwettqu jew niksbu il-għan ta' ħajjitna. Nibqgħu fid-diżappunt. Meta konna żgħar, kultant konna nilagħbu logħba illi tibda pereżempju fejn sejjer u tat-tfal li konna sejjer l-iskola. Imbagħad nistudja, imbagħad nagħmel eżamijiet, imbagħad ikolli ċertifikati, imbagħad inkompli nistudja aktar, imbagħad nikseb impjieg tajjeb, imbagħad niżżewweġ, imbagħad ikolli tfal, imbagħad it-tfal jikbru, imbagħad nixjieħ jiena, imbagħad immut, imbagħad. U kien hemm min jgħid xejn jitrekken dik ir-rokna, jgħid issa dejjaqtni staqsini imbagħad. Ġifieri tat-tfal li konna wkoll konna kapaċi nirrealizzaw illi jista' jkun il-ħajja hija ċirku vizzjuż il qegħdin nduru qisna l-ġigġifogu tal-festa u fl-aħħar nispiċċaw ta' bang u daqshekk. Din mistoqsija mill-aktar importanti. Hemm tweġiba għaliha. Jew huwa każ li kulħadd jivvinta skop għalih innifsu. It-tweġiba popolari hija iva, kulħadd għandu dritt li jivvinta u jagħmel minn ħajtu dak li jrid hu. Però l-iskrittura mqazza, il-kelma tal-Alla mdirizzata għalina toħroġna minn din id-dilemma u minn din il-sitwazzjoni ħafna drabi antipatika, tant antipatika li ħafna nies jiffissaw fuq ċertu affarijiet sabiex hemmhekk jippruvaw isibu sodisfazzjon u ċerta wettqa, ċerta skop għal ħajjithom. L-iżball huwa li jagħmlu huwa dan illi flok ma jiskopru u jgħixu skont il-għan fundamentali, il-għan all-encompassing, il-għan illi irid ħanidu hekk
jikkaverja kollox. Jiffissaw fuq għan ieħor illi huwa tajjeb fih innifsu. Pereżempju, raġel li huwa raġel bil-għaqal li mur fuq ix-xogħol jaqla paga tajba sabiex ikun jista' jgħajjex il-familja tiegħu bil-kumdità. Dak huwa għan tajjeb. Huwa għan tajjeb. Anzi l-iskrittura tinkoraġġina li nkunu nies responsabbli b'impjieg responsabbli sabiex nkunu ma nkunux dipendenti fuq ħadd ieħor. L-iskrittura tgħallem hekk. Però huwa dak hemmhekk huwa s-sinifikat tal-ħajja. Dak huwa wieħed mill-għanijiet immedjati. Jew għan prossimu, pereżempju, jista' jkun għandek tifel li għadu qed tibda sekondarja u għandu l-għan prossimu li iva jistudja bis-serjetà sabiex ikun jista' mbagħad ikompli f'edukazzjoni terzjarja. Huwa għan prossimu, qed jaħdem għalih li xi darba ħajilħu. Darba atleta famuż saqsewh x'tixtieq li qalulek meta bdejt il-karriera sportiva tiegħek. Dak kien diġà laħaq il-quċċata, kien diġà sar famuż, ġifieri t-titoli l-kbar kollha kisibhom, u qalilhom wieġeb u qalilhom xtaqt illi fżawni illi meta nilħaq il-quċċata kif irnexxieli nagħmel mhux se nsib xejn hemmhekk. U ma kienx qed jiċċajta, kien bniedem illi minkejja l-unuri u minkejja t-trofej sportivi li laħaq ħareġ tant diżappuntati għaliex xejn wasal fit-tarf ta' triq induna illi kien fisqaq. U hija xi ħaġa allura illi tkidna il-bniedem kapaċi jinvolvi ruħu f'diversi proġetti ta' negozju biex isir sinjur, forsi wkoll biex ikollu relazzjoni tajba ma' ħadd ieħor, ma kollha tajbin. Tajjeb illi tkun kapaċi tingwala u jkollok relazzjoni tajba mal-mara, mat-tfal, ma' sħabek fuq ix-xogħol, tajjeb. Oħrajn il-għan ta' ħajjithom jekk huwa divertiment imbagħad hemmhekk naħseb jiena mbagħad bdejna mmorru l-baħar. Però kulħadd, kull min għandu moħħ jekk ma jafx x'inhu l-għan prinċipali ta' ħajtu, l-għan maġġuri ta' ħajtu, jivvinta wieħed għalih innifsu. Għaliex ma nistgħux ngħixu bħalli kieku blat, aħna m'aħniex blat, għandna moħħ, għandna kuxjenza, kapaċi nirraġunaw, kapaċi nippjanaw, kapaċi nieħdu deċiżjonijiet, nagħmlu l-għażliet tagħna u allura iva rridu jekk xejn irridu niksbu ċerta kuntentizza. ċerta kuntentizza avolja forsi kollha imbagħtu, però dik il-kuntentizza sapina hija wkoll għan illi kulħadd direttament jew indirettament jaħdem sabiex jiksibha. Salamun fuq din il-kwistjoni jgħidilna li hu wkoll għadda minn din l-esperjenza. Esperjenza fejn prova jfittex u jiskopri l-iskop prinċipali tal-eżistenza umana. U fil-ktib tiegħu l-Ekklesjasti tfisser predikatur, wieħed li qiegħed jippriedka lill-miġema, jgħid jiena qed f'qalbi sejja ħanġarbek bil-ferħ u inti tgawdi l-pjaċir u wara. Dan ukoll fruha. Qed jien ukoll għaddaħ bluha u għall-ferħ x'jiswa. Ġifieri kien qed jara fil-li hemm ċerta frivolità, ċerta trivjalità fil-ħajja. U allura rrid jieħu passi sabiex isib xi ħaġa aktar sostanzjali, aktar illi kapaċi jgħid dini. Allura ħabbrik f'qalbi biex nagħti lin nifsi qal imbid bit-tama li nsib x'inhu l-aħjar qalu li l-bnedmin li jagħmlu taħt is-sema matul il-ftit jiem huwa konxu wkoll li vita brevis il-ħajja qasira bħal dell li għaddi, matul ftit jiem ta' ħajjitna. Iżda qalbi kienet immexxija mill-erf u mhux mogħmija mill-bluwa. Għamilt ukoll xogħlijiet kbar bnejt djar għalija, ħawwilt dwieli għalija. Minn hawnhekk għandna il-ħaddiem li huwa workaholic. Qiegħed jaħdem biex jipprova allura kollu xi ħaġa sostanzjali fideh. Għamilt ġonna u oqsma għalija. Ħawwilt fihom siġar ta' kull frott. Għamilt għalija ħwat tal-ilma biex insaqqi minnhom il-mażġar
illi kienu jikbru fis-siġar xtrajt il-sira, irġiel u nisa. Mela għandna hawnhekk il-bniedem illi huwa possessiv u jrid jaħkem u jeżerċita awtorità fuq ħadd ieħor. Hemm min jagħmel hekk. Hemm jagħmel hekk, mhux biss il-politiċi. Jridu jaħkmu fuq ħadd ieħor. Xtrajt il-sira, irġiel u nisa li kelli il-sira mweldin fid-dar, kellu wkoll mrieħel ta' baqar u għanem qatih. Aktar minn dawk kollha li kienu qabli f'Ġerusalemm. Ġifieri kellu bl-abbundanza, geddistu kol għalija, fidda u deb u għana u slat, għaw xi nies li jabdu dak bħal-iskop ta' ħajjithom illi aktar ma jkollhom kontant bankarju oċron dak għal-iskop tagħhom. Però jafu u din il-ħaġa mbagħad tifnihom illi bis-sara u bit-taħbit tiegħu dawk il-flus kollha ħajħallihom lil werrieta illi min jaf kemm se jiddevertu minn fuq. Illi għal kull darba, jekk m'għandekx lan maġġuri u ma tafux, tirrealizza kemm inti patetiku. Tista' li fidda deb għana ta' slatin u ta' provinċji, ksibta li għannejja rġilu nisa u l-pjaċiri ta' il-bnedmin, ħafna konkubin mela. Mawx minnu fissat fil-mużika u arti u letteratura u ħajtu janvestita dak il-ħwejjeġ, ekka me Salamun. Mawx minnu fissat fis-sess, ħsibu biex umur ma dik u mal-oħra, u għal pjaċiri ta' il-bnedmin, ħafna konkubini, ħafna nisa kellu. ħafna nisa. Salamun, kemm kellu nisa? U konkubini? Xi 1000. Ġifieri imbagħad kbirt u għaddejt lil kull min qabli f'Ġerusalemm u għerfu wkoll baqa' dejjem miegħi u kull ma kienu jixtiequ għajnejja ma kontx nirrifjutawhom. Hawnhekk ma nix xi bniedem passiv illi intefa' frokna u għal ħalluni bikwieti għax ġbajt minn kollox. Irid jipprova jikseb xi ħaġa. Ma kont inċaħħat il-qalb mill-ebda ferħ għax qalbi kienet tifraħ bit-taħbit kollu tiegħi u dak insemi għat-taħbit tiegħi kollu. Imbagħad ikkunsidrajt kull ma kienu għamlu jdejja u t-taħbit li tħabat biex għamiltu. Mela wara li għamil dak kollu, wara din l-intrapriża kollha fid-diversi oqsma, waqaf u konsidra. Ħal poza tal-filosfu, staqsa xirna nagħmel, ksibt, kelli xi suċċess, ikkonsidrajt kull ma kont għamilt. Wara kollox kien fruwa, u ġir wara r-rieħ, u ma kien hemm l-ebda profitt taħt ix-xemx. U din il-konklużjoni tiegħu jibda bija l-ktib bija fruwa tal-fruwat, jgħid il-predikatur fruwa tal-fruwat u kollox fruwa. U dik hija proprio it-tema tiegħu illi jgħaddina minn dan il-ktib ta' esperjenzi tiegħu biex jurina u jgħidilna tiżbaljawx bħali. Jien żbaljajt. Ma għandkomx għalfejn intom tinqarsu, ma għandkomx għalfejn tinkeddu bħalma inkeddejt jiena qabilkom. Hawnhekk għandna ħajdu hekk sinjal ta' twissija illi taraħ u tgħid mela mhux din it-triq, għax din it-triq mi ħatwassalni imkien. Naħseb mistoqsija fundamentali bħal din, mistoqsija tant importanti, x'inhu s-sinifikat tal-ħajja. Tajjeb? Bħal kull mistoqsija oħra, irridu mmorru lura sal-bidunet. Il-bidu tar-razza umana fuq l-art. Minn dak il-jum li Alla ħalaq il-bniedem, raġel u mara, u poġġihom fuq din id-dinja. U aħna allura uliet Adam u Eva, tajjeb? Minn dakinhar li Alla ħalaq il-bniedem, hemmhekk nibdew niskopru, tajjeb, x'kien il-ħsieb tagħna biex ħalaq il-bniedem. L-ewwel clue importanti hija fil-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 1, jiġifieri fl-ewwel paġna tal-Bibbja u vers 26. U Alla qal ħanagħmlu l-bniedem fuq ix-xbija tagħna u fuq is-sura tagħna u ħajkollhom ħakma fuq il-ħut tal-baħar, fuq it-tjur tal-ajru, fuq il-bejjem, fuq l-art kollha u fuq kull ħlejqa li titkaxkar fuq l-art. L-importanti hawnhekk. Apparti Alla ta' dominju lil bniedem biex jaħkem fuq l-art. Importantissima, Alla qal ħanagħmlu l-bniedem fuq ix-xbija tagħna. Alla ħalaqna u ħalaqna nixbħuh. Issa il-mistoqsija kif nixbħuh? Nixbħuh fis-sens li l-ewwel nett nafu x'inhu t-tajb u l-ħażin. U nafu li f'qalbna,
qalbna, il-kuxjenza tagħna l-inqas tgħidilna għamel it-tajjeb. Evita l-ħażin. Tajjeb, bħalma qal huwa qaddis u jħobb it-tajjeb, jobgħod il-ħażin, hekk ukoll ħalaq il-bniedem b'dik il-kuxjenza. Tajjeb, Alla wkoll għamel il-bniedem immortali. Ġifieri ma nintemmux mal-qabar. Alla jibqa' għal dejjem il-bniedem maħluq iva imma jibqa' jgħix għal dejjem. Wara tirrealizzaw x'inhu s-sinifikat tal-ħajja kemm kif jgħidu bl-Ingliż the stakes are extremely high. X'inhu involut? U involut kollox. Meta nikkonsidra l-mistoqsija ma nistax, ma naħsibx illi hemm mistoqsija jerġa' illi aktar hija importanti u urġenti illi jiena insolvija b'sodisfazzjon u nkun naf illi tweġiba hija korretta. Għax huwa każ illi tajt jiena skoprejt il-tweġiba. U forsi tkun tweġiba żbaljata. Bħal dak l-istudent illi min għalih għamel l-10 sommit kollha tajbin, il-għalliema tikkorġihomlu u jkun ġab 3 biss tajbin. U min għalih għamilhom kollha tajbin. Ġifieri ma nistgħux nisbaljaw hawnhekk għaliex the stakes are high. Din il-konsegwenzi huma ta' bilħaq jew ta' feliċità mill-akbar jew ta' dannu u ta' deni mill-akbar. Mela, Alla għamel il-bnieda fuq ix-xbija tiegħu. Għamlu ħlejqa soċjali. Meta ra li Adam kien waħdu Alla qal mhux tajjeb. Mhux sewwa l-bniedem ikun għad nagħmillu sieħba illi tikkumplimentaħ, illi taqbel għal miegħu. Allura ħalaq il-bniedem raġel u mara. U allura f'dan is-sens ukoll aħna nixfuh il-Alla. Il-bniedem huwa raġel u mara. Alla wkoll huwa Trinità, il-Missier, l-Iben, l-Ispiritu hemm dawn ir-relazzjonijiet trinitarjani. Alla mhux waħdu. Huwa 3 persuni. L-istess ħaġa f'dan is-sens nixfuh il-Alla. Il-bniedem ma stax tgħid huwa r-raġel. Il-bniedem ma stax tgħid huwa l-mara, il-bniedem huwa r-raġel u mara. Li jikkomplementaw xulxin, li għandhom bżonn jikkomplementaw ta' xulxin. Dan huwa skop. Però huwa l-iskop l-aktar fundamentali ħankomplu mexxin aktar quddiem. Fil-Ġenesi 2 imbagħad naraw kif Alla poġġihom fiġ-ġnien l-ewwel koppja. U ta' l-ordni lill-Adam u qallu biex juħsiebu l-ġnien. Il-mulej Alla ħal bniedem u qiegħdu fil-ġnien tal-Eden biex jaħdmu u jħarsu. Ġifieri dan qabel ma daħal id-dnub. Qabel ma l-bniedem dbiet minn Alla, tajjeb, u ma bdieħx il-Alla, Alla diġà għamel il-bniedem ħaddiem. Fix-xogħol fil-ħidma tagħna insibu ċerta sodisfazzjon. Però ħanerġa' ngħid huwa dan l-iskop ewlieni, l-iskop prinċipali illi għalih ħalaqna Alla. Diġà semmejna wkoll illi Alla inkariga lill-bniedem biex ikollu dominju fuq l-art. Aħna neżerċitaw d-dominju billi nipproduċu affarijiet, billi nibnu bliet, irħula, pontijiet, binjiet sbieħ, arkitettura li taxqek. F'dan is-sens aħna dinja li Alla ħalaqa b'mod naturali qegħdin nagħmluha aktar abitabbli għalina nfusna, aktar komda għalina nfusna. U għax-xogħol li aħna allura qegħdin niddominaw fuq anke sempliċi li qegħdin nagħmlu l-pannelli fotovoltaiċi fuq il-bjut tagħna, qegħdin niddominaw fuq il-ħolqien billi qegħdin nużawh tas-sens b'mod tajjeb. Qegħdin niġbdu l-enerġija tax-xemx biex nużawha għall-kumdità tagħna. Però mbagħad meta naqtaw il-foresti bla doċċ, u allura d-dinja nqaxruha mill-ħdura tagħha hemmhekk qegħdin nirrovinaw għad-dinja. Mhux vera. Alla l-aktar importanti f'dan ix-xenarju illi tippreżentanna l-Bibja. Fil-ħolqien tal-bniedem, Alla kellu xirka mal-bniedem, kellu ħbiberija mal-bniedem. Infatti, ftit wara li dineb il-bniedem Adam u Eva, semaw il-ħoss tal-muli Alla miexi fil-ġnien arwieħ tan-nar, arwieħ tal-ġurnata ġifieri, u Adam u Martu inħbew mi wiċċ il-muli Alla għal bis-siġar tal-ġnien. Hawn jew l-bużillis issa. Fejn qabel Alla ħalaq il-bniedem biex igawdi lil Alla, biex ikollu ħbiberja mal-Alla, biex jitaxxa b'Alla, biex ikun ħabib ma' Alla.
issa l-infiret minn Malla, il-bniedem qed jaħrab minn Alla. U Alla qed ifittxu u l-bniedem qed jaħrab minnu. U allura minħabba din l-apostasija, l-fatt li aħna żvijajna mit-triq, għalhekk hija tant, anzi mhux tant diffiċli, hija impossibbli li l-bniedem waħdu bl-erf tiegħu, bl-intelligenza tiegħu jasal biex iwieġeb il-mistoqsija x'inhuwa s-sinifikat ta' ħajti. Sakemm il-bniedem jibqa' jaħrab minn Alla ma jistax isib il-għan prinċipali tal-ħajja tiegħu. Il-differenza daħlet meta il-bniedem dineb. Inqata mill-ħajja tal-Alla. Infiret minn Malla. U allura daħlu l-abbużi, l-inġustizzji u da kollu li huwa prattikament il-ħajja tagħna ta' kuljum nisimgħu fuq il-gazzetti u fuq il-ħabarijiet. Morna lura biex naraw fil-bidu kif kienet is-sitwazzjoni. Ħanoħodkom issa fl-aħħar net. L-istorja tal-bniedem bdiet eluf ta' snin ilu, ma nafux kemm, eluf ta' snin ilu. Tajjeb, issa ħanaqbżu il-history kollha, l-istorja kollha tal-bniedem. Ħammorru fit-tmiem tagħha, tgħidu li jekk għadha spiċċa, ma nafu kif ħad tispiċċa, għax Alla qalilna kif ħad tispiċċa. Rivelazzjoni 20. L-ewwel ħaġa illi trid tolqotna u tħalli impatt fuqna l-fatt illi Alla waqqat jum ta' ġudizzju. Tant kif għadna the stakes are high. X'inhu involut? Ħafna huwa involut. Illi Alla kif jgħid l-Apostlu Pawlu waqqat jum il fih għandu jagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha u ta' dan diġà tagħna prova, tagħna evidenza konkreta bil-qajjem mill-ibnu minn belli mwiet. Għaliex għax huwa Ġesu Kristu li se jkun l-imħallef tagħna. Fl-aħħar paġna tal-Iskrittura, mela mill-ewwel paġna morna sa l-aħħar paġna naqraw illi rajt tron kbir abjad u lil dak li qiegħed fuqu. Rajt il-mejtin kbar u żgħar weqfin quddiem Alla. Unfetħu l-kodba, unfetaħ ktib ieħor li huwa ktib tal-ħajja u sar ġudizzju mill-mejtin fuq dak il-weġ kollha li kienu miktubin fil-kodba skont l-email tagħhom. U r-riżultat ta' dan ħajkun li kull min ma nstabx miktub fil-ktib tal-ħajja kien mitfuħ fl-għadira tan-nar. Għal darbor, il-konsegwenzi enormi għal dawk li ma jkunux jafu il-għala ġew fid-dinja u jibqgħu fl-ignoranza ta' dnub, il-konsegwenzi huma tremendi. Xokki jgħidilna li kull min ma nstabx miktub fil-ktib tal-ħajja kien mitfuħ fl-għadira tan-nar. Jieħu l-kastik xieraq tiegħu mhijiex ignoranza għax m'intix intelligenti. Ifhmu din. Il-bniedem huwa mbiegħed minn Alla mhux għax mhux intelligenti. Ħafna nies intelligenti ma jidux jafu b'Alla. Hija ignoranza morali. Ignoranza li l-bniedem vilment u apposta u għax hekk irid ma jridx jaf b'Alla. U allura il-fatt li hemm ġudizzju għandna nitlu f'qoxritna u ngħidu l-omor tiegħi qasija u twil irid nagħti rendikont tiegħu lil Alla. It-tieni ħaġa li jgħidilna fl-aħħar tal-istorja umana, is-saħħa li bħalissa qegħdin nikkumbattu kontra tagħha l-fatt li jdu imbagħtu, is-sofferenzi huma parti ma' ħajjitna, il-mart, il-operazzjonijiet. Ftakru kemm hawn nies li meta tinqalalhom xi ħaġa fiżika ma jistgħux jagħmlu operazzjoni. Aħna jiġru bina l-isptar biex jagħmlu operazzjoni. Miljuni kontra miljuni ta' nies li jbatu u tanti batu li ħajjithom tkun qasira wisq għax ma jkunx kapaċi jissopravivu. Is-saħħa li d-dinja tinsab taħta maħabba dnub. Għad jasal jum, però jgħidilna fir-Revelazzjoni 21 vers 4,
Jedina Alla qatt jimsaħ kull dema minn għajnihom u ma jkunx hemm iżjed mewt, wali u biki. U lanqas u ġieħ iżjed, għax id-dinja ta' qabel tkun għaddiet. Kapaċi timmaġinaw dak il-jum meta l-univers, id-dinja tagħna, inti nnifsek, il-biki u d-diżappunt u l-frustrazzjoni u l-ġieħ u l-vistu dan ikunu affarijiet tal-passat. Ma jibqgħux jeżistu iżjed. Naħseb l-istħajjil tagħna, l-immaġinazzjoni tagħna mhix kapaċi. Tant aħna parti minsuġa f'din ix-xoqqa ta' umanità illi tinsab taħt saħta maħabba d-diżubbidjenza tagħha. Imma il-Bibja tgħidilna li Alla qatt ineħħi s-saħta u jerġa' aktar importanti minn hekk. Alla qed jammar mal-bnedmin. Diġà tagħna ħjiel ta' dan meta lill-Iżraelita qalilhom biex jibnu t-tabernaklu għax hemmhekk jiena nammar fost it-tribujiet ta' Iżrael. Imma mbagħad mod suprem fejdilna il-kelma sar laħam Ġesu, sar bniedem bħalna u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu. Glorja bħal tal-liba waħdin minn tal-missier, mimli grazzja u verità. Ġifieri Alla f'sens litteru diġà kellu soġġorn għammar temporanjament magħna fuq l-istess art. U jekk joġobkom bata magħna. U aktar importanti bata minn flokna. Għaliex sabiex iva niksbu dan il-għan illi dwaru qegħdin nitkellmu. Meta Alla jammar mal-bnedmin. Dik ix-xirka li nqatat. Meta Alla ma rifittax il-bniedem ħarab minnu ma jistaħba fil-faxxina tal-ġinien biex Alla ma jaraħx minn għalih, il-bluwa, l-ignoranza li ġib id-dnub, vera? L-inju bħalli kieku tista' tistaħba minn Alla. Imma jasal dal-jum meta Alla jammar mal-bnedmin, Rivelazzjoni 20 vers 3. U smajt leħen qawwi mis-sema jgħid ara, l-amara tal-Alla, id-dwelling place. L-amara tal-Alla, jamal bnedmin u jammar magħhom u ma jkunu l-poplu tiegħu u Alla stess ikun magħhom u jkun Alla tagħhom. Għal-darba dan l-istat illi l-Bibja qed tpoġġi qudiemna, din hija t-tama ta' kull Kristjan illi ikolli ngħid suppost jaf x'inhuwa l-għan prinċipali ta' ħajtu. Din hija r-realtà illi l-Bibja tpoġġi qudiemna. Mela, dorna ċirkussieħ vera, bdejna mill-bidu, wasalna fit-tmiem, ninsabu fin-nofs, x'imkien fin-nofs aħna. La konna fl-ewwel jum, minflok Adam, lanqas ħankunu fl-aħħar taż-żmien. Ninsabu f'din il-katina, ħolqa minn dil katina twila li aħna nsejħula umanità. Indunajna, għarafna, illi Alla ħalaqna allura biex aħna ngawdu xirka miegħu. Dik ix-xirka li nkisret bit-tnub, Alla irrestawra, Alla irrikonċiljana miegħu nnifsu permezz ta' Ġesu Kristu sabiex nerġgħu iva ngawdu din il-komunjoni, din il-ħbiberija. U Alla jirrestawra di x-xirka issa għal dejjem. U allura meta individwu u minu, kwalunkwe persuna, tgħaddi omora kollha. Tikseb kull suċċess, bħal għamlet Salamun, u frattant imbagħad imut separat minn Alla. Mingħajr ma għandu relazzjoni ħajja, relazzjoni vitali ma' Alla. Din hija mhux biss futili, mhux biss hija fruwa, imma hija għar minn hekk. Huwa ġenn. Aħna biex niċċajta ngħidu l-imġina mbarra qegħdin. Mhijiex ċajta. Hija realtà ħafna aktar reali milli timmaġina. L-imġienen qegħdin barra iva. U qegħdin jaħlu ħajjithom, ma jimpurtomx, u jgħidu fejn u Alla kapaċi jara, u Alla kapaċi jagħmel xi ħaġa, smajnih l-ħarri tal-għodu ġvera. Il-kburin, il-supervi, dawk illi huma suffiċenti għalihom nfushom. Dawk illi Ġesu qal illi min isalva ħajtu jitlifa.
ma dawk in-nies. U ġen perfett li għaliex fuq fom Sidna Ġesu li huwa l-verità nnifsu. Qatt ma nstemet mistoqsija aktar penetranti, aktar sfidanti minn din. X'jiswielu l-bniedem? Jekk jirbaħ id-dinja kollha biex imbagħad jitlef ruħu. Jew x'jagħti l-bniedem bi skambju għal ruħu. X'nagħti jiena minflok ħajti? Ja mistoqsija illi it-tweġiba hija sempliċissima. Trid tkun vera baħnan. Jekk inti tibni imperu kbir kemm hu kbir biex imbagħad titlef ruħek. Ir-ruħ tiegħek hija int, l-identità tiegħek, il-persuna tiegħek. Il-mistoqsija hemmhekk qiegħda, it-tweġiba qiegħda hemmhekk ukoll. It-tieni l-akbar data importanti ta' ħajjitna hija meta nsiru nafu il-għala ġejna f'din id-dinja. F'terminoloġija Kristjana ħanajt it-tieni l-akbar data importanti hija meta titwieled mill-ġdid. Li titwieled l-ewwel darba hija l-esperjenza ta' kull bniedem. Ta' kull bniedem. Għandna ħajja, għandna eżistenza. Imissa li titwieled mill-ġdid. U x'inhu għad twieled mill-ġdid fl-aħħar mill-aħħar? Illi Alla jarraf li hu nnifsu lilek. Alla jsir reali għalik. Għaliex? Għax Alla qarbek miegħu, tak il-ħajja tiegħu. Fil-bidu tal-Vanġew ta' Ġwanni jgħidilna illi fih fi Ġesu fih kien id-dawl, fih kienet il-ħajja, skużawni, fih kienet il-ħajja u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Vers sinifikanti immens. Ġesu kienet il-ħajja. Meta Alla jpoġġina fil-ħajja miegħu allura iwellidna fil-familja tiegħu. Hemmhekk naraw id-dawl. Hemmhekk nirċievu il-risposta, it-tweġiba tant neċessarja li jkollna. U ċoħe il-xirka ma' Alla, illi jiena ngħix ma' Alla u għal Alla. Ġesu għamela mhux biss possibbli, għamela reali, għamela attwali din ir-realtà. Meta qal il-ħalliel ma jiġix li biex jisraq u jaqret u jisbrana kollox, imma jiena ġejt biex intom ukollkom il-ħajja. U ħajja bl-abbondanza. Ġesu huwa dak illi jagħtina s-sinifikat. Kemm il-darba nirrepetu dak li qal l-Apostolu Pawlu, m'hemm ebda isem ieħor mod taħt is-sema li bih nistgħu nkunu salvati ħlief l-isem ta' Ġesu Kristu. U kultant ngħiduha b'mod pappagallesk, imma qegħdin ngħidu xi ħaġa hemmhekk, jekk aħna rridu salvazzjoni, jekk aħna rridu illi niddaħlu lura fih biberija Alla u permezz ta' Ġesu Kristu. Ġifi ħwejġu nies ma laqgħux imma dawk kollha li laqgħuh tom l-awtorità li jsiru li Alla dawk li jemmnu f'ismu, il-dawk li jafdaw fih, il-dawk li l-fiduċja tagħhom hija kompletament fih u jarfuh bħala salvatur kompetenti, salvatur li kapaċi. Iva, idaħħalhom f'xirka ma' Alla. U stess qal, din hija l-ħajta dejjem, illi jarfu lilek Alla waħdek veru u lil Ġesu Kristu illi intibat. Dak huwa l-iskop tal-ħajja umana. Illi aħna nerġgħu insibu lura it-triq għal Alla. Jien huwa t-triq, Ġesu jgħid. Il-ħajja, il-verità, ħadd ma jiġi għand il-missier ħlief permezz tiegħi. Mela, meta nindmu u ċew meta aħna nibdlu l-ħsieb tagħna, nibdlu l-atteġġjament tagħna lejn il-ħajja, lejn Alla, lejn l-eternità. Meta narfu kemm ta' bilħaq il-ħajja tagħna hija inċerta. Taħt ix-xemx kif isejħilha Salamun, il-ħajja taħt ix-xemx. Kemm hija inċerta. Is-sejħa l-indiema ssir aktar u aktar urġenti. U għafakkarkom li tindem u tibqa' tgħix ħajja niedma minn ġurnata għall-oħra. Minn ġurnata għall-oħra. U allura jekk inti ndimt, jekk inti dispjaċut, jekk inti tali
u tistmellek innifsek minħabba dnubek. Hemmhekk tingħata għalek it-tama għaliex hemmhekk issa tista' tmur għar-refuġju, taqbad ma' dak ir-refuġju il-Bibel sejħlu il-Ġesu l-ankra tas-salvazzjoni tagħna, it-tama tagħna. U hekk nkunu introdotti fis-saltna tiegħu. F'unjoni miegħu, imma aktar minn unjoni, u l-unjoni hija importanti, għax hemmhekk niksbu l-ħajja bħalma il-fera, f'unjoni mad-dilja tagħmel il-frott. Imissa unjoni u komunjoni. U ċoj li aħna ngħixu fi ħbiberija ma' Alla. Dan huwa hawnhekk issa għalina li diġà aħna Kristjani. Hawnhekk li għandna ħabta li nxelfuha għal xejn. Għax ninsew li Alla mhux biss ħafrinna, imma tagħna wkoll il-privileġġ illi nsaltnu fuq id-dnub. Illi ta' bilħaq nkunu ta' onur għalih. Illi fejn qabel użajna il-membri ta' ġisimna bħala għodda għad-dnub, issa nużaw l-istess ġisem, l-istess moħħ, l-istess kuxjenza, l-istess intelligenza tagħna għas-servizz ta' Alla. F'kelma waħda nsiru dixxipli jew studenti ta' Ġesu biex nitalmu minn għandu. Sabiex nisimgħuh kif tisimgħu? Billi taqra l-Iskrittura u timmedita fuqha. Tagħti każ x'qiegħed jgħid. Tobdieħ, tistqarru. F'din il-mixja tagħna ma' Sidna Ġesu mbagħad nesperjenzjaw il-realtà tal-weda tiegħu. Meta qal ejja għandi intom il-koll intom taqlin u mobbin wisq u jiena serraħkom. F'hekk qegħdin nitkellmu llum. Il-fatt li l-bniedem huwa mkisser, huwa mattan, huwa mitħun fih innifsu, forsi ma jurrijiex. Ma jurrijiex minħabba l-gburija tiegħu, minħabba biex ma għaxaċċajt, jippoża bħal kieku intelligenti. Pawlu hekk jgħid. Fil-waqt li rridu għatu rrif saru boloħ. Vera? Il-prova ta' tal l-bniedem flok jadur għall-Alla veru, Alla infinit fil-bluqa tiegħu, jagħmel statwi biex jinsarku bteħ qudiemu u jitlobhom. Jew jagħmel idolu fil-qalb tiegħu. Bħalma għamel dak iż-żagħżugħ meta mar saqsi lil Ġesu x'għandi nagħmel biex ngħid il-ħajta dejjem. Kien idolatra, kien jadura il-ġid u l-possedimenti tiegħu, il-flus tiegħu. Għallu murbiħ kull ma għandek, dak mar ħosbien imnikked. Għaliex kellu ħafna ġid. Qalbu kienet marbuta mal-ġid. U għatajjeb li naħdmu, u għatajjeb li naqgħu żgur li huwa tajjeb. Imma l-ħares l-lan ta' ħajjitna jispiċċa hemmhekk. Għandna dal-lan komprensiv illi jiena rrid nara fil-Alla permezz ta' Ġesu Kristu u ngħix fih biberija miegħu biex ingawdih. Dawk l-għanijiet l-oħra kollha jaqgħu taħt l-umbrella wiesa. U hemmhekk biss li jkollna dil-perspettiva xierqa fuq il-ħajja sabiex kull ġurnata, kull għodwa illi tisbaħ nodduha bħala opportunità u rroddu ħajja l-Alla tal-qed jagħtina ħajdwek triq miftuħa biex inkomplu servuh. Salamun fil-ktib tiegħu tal-Ekklesjasti fejn beda jgħid l-entrapriżi kollha tiegħu. Forse nfakkarkom kif għalqu il-konklużjoni tal-ktib tiegħu. Il-konklużjoni wara li nstema kollox hija ibża minn Alla, ħares il-kmandamenti tiegħu għax dan huwa d-dmir ta' kull bniedem. Għal darb'oħra the stakes are high. Illi tobdi lill-Alla huwa essenzjali. Għaliex? Għax il-konsegwenzi huma sbieħ ħafna jew koroħ ħafna. Mhumiex hekk u hekk. Mhumiex bħalli kieku ma ġara xejn. Ibża minn Alla, ħares il-kmandamenti tiegħu, dan huwa d-dmir ta' kull bniedem, għax Alla għad jagħmel ħaq minn kull ma jsir, minn kull ħaġa moħbija, sew tajba u sew ħażina. Salamun fl-aħħar mill-aħħar jpoġġina fid-direzzjoni tajba. Ibża minn Alla. Ħalli Alla ikun ħajtek. Ikun propjament l-iskop il-għala inti qiegħed fuq ix-xogħol, il-għala għandek familja, il-għala tinħasel u tiekol u tixrob u tagħmel faċendi u dal-affarijiet kollha. Nistgħu tista' tibqa' nieżel sa l-iċked dettalji tal-ħajja. Alla huwa raġuni ewlenija il-għala il-bniedem kapaċi jgħix ta' bniedem.
bil-grazzja tal-Alla li Alla urina grazzja. Ma nix qegħdin ngħidu illi biex inwettaq biex jirnexxieli ngħix l-iskop ta' ħajti huwa xi ħaġa faċli. Mhijiex il għaliex l-oppożizzjoni l-intoppi li niltaqgħu magħhom huma kullum kien ma' kull kantuniera li ddur. Mhuwiex faċli, però huwa possibbli. Huwa possibbli permezz tal-ispirtu tal-qdusija illi Ġesu wedna u ta' lil kull wieħed mid-dixxipli tiegħu. U allura iva, hemm prezz xi tħallas. Meta qegħdin ngħidu x'inhu s-sinifikat tal-ħajja? Ksibtu, għaraftu? Taħseb illi kollox ħajjiġi fuq ir-rubini, kollox lex, kollox mingħajr ebda diffikultà? Mingħajr ebda diffikultà forsi mmur nixtieq ġelat. U ndawdiħa 2 minuti. Imma meta nitkellmu dwar l-eternità, issa u fl-eternità ma tistax tippretendi illi dak li ħatiksbu bħalli kieku għafast il-buttuna u ħareġ il-ġugarell. Maħniex tfal. Hemm prezz xi tħallas. Ġesu nnifsu ipoġġina ħajdu hekk fl-inkroċċju, fil-crossroads. U iġelna naħsbu fuq li ma naħa bat. Di triq jew di triq. M'hemmx 1000 triq. 2 toroq hemm. Mattew 7, vers 13. Idħlu mill-bieb id-dejjaq. Għax wiesa għall-bieb u miftuħa hija triq li tagħti għat-telfien. U ħafna huma dawk li jitlu fiha. Ġesu qed jgħid illi ħafna iva jitwiedu fiżikament, però t-tieni data l-aktar importanti ta' ħajjithom esperjenzaw qatt ma jkunux jafu għalfejn, u allura jimxu mal-ħammiela, mal-ħamla, mal-kurrent, kif qed jagħmel ħadd ieħor nagħmel jien. Għandhom moħħu ma jużawx. Għandhom kuxjenza u ma jagħtux kasa. Wiesa hija triq u ħafna huma dawk illi jgħaddu minnha. Ikompli jgħid għax dejja huwa l-bieb u dejqa hija triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma dawk li jsibuha. Imberkin dawk il-ftit. U nittama l-kol kemm aħna fost dawk il-ftit illi sibna jew aħjar ingħatatilna it-tweġiba għall-mistoqsija x'inhu s-sinifikat tal-ħajja. U allura kapaċi aħna nfusna nkunu gwida għal ħaddieħor. Meta ngħaddu l-Vanġelu ħaddieħor qegħdin nistednuh biex jidħol f'dik it-triq dejqa vera, diffikultuża vera, fiha l-isfida vera. U ma nix naħbu ir-realtà minn wiġ dak li jkun. Però hija triq li tagħti għall-ħajja. Xi kliem sabiħ għal Asaf u x'vera fis-salm tiegħu. Asaf Salm 73 vers 24. Inti tmexxini skont il-ħsieb tiegħek u mbagħad tilqani fil-glorja tiegħek. Kellu għax jgħix. Sa taħas il-qudiem jantiċipa dak il-jum meta Alla idaħlu fil-glorja tiegħu, jilqgħu fil-ġenna tiegħu. Min għandi fis-sema ħliefek u m'hemm ħadd fl-art li nixtiequ ħliefek, ġismu qalbi ma jifilħux iżjed. Huwa bniedem tant imxenna għal Alla. Imġewwa għall-ġustizzja. Irrid illi il-wiċċ tal-Alla jiddi fuq, illi jkollu din il-xirka mal-Alla. Ġismu qalbi ma jifilħux iżjed, iżda Alla u għal-qawwa ta' qalbi u semi għal dejjem. Asaf għaża lil-Alla bħala sem tiegħu, mhux sem illi spiċċa bħalma inti tkun eredi ma' ħutek l-oħra ta' missierek u ommok. U ħallew did-dar u l-villeġġatura u dan ir-raba u dan l-affarijiet u dil-ġejjellerija u ħataqsmu bejnietkom. Għandek is-sem tiegħek, hu pjaċir bih. Ma l-ħars is-sem tagħna jkun dak. Mhux vera. Alla għal qawwa ta' qalbi u ċoj li jagħtini s-sosten, l-enerġija, l-abbiltà biex ngħix għalih u semi għal dejjem. Meta il-teologi miġbura f'Westminster fis-seklu 17 ridu jagħmlu katekiżmu ktejjeb ċkejken
biex kbar u żgħar fil-Knisja ikunu għall-inqas jafu il-mistoqsijiet l-aktar importanti jkollhom tweġiba tajba għalih. Dak li ħasewħu il-Westminster Shorter Catechism. L-ewwel mistoqsija tiegħu. Isaqsi x'inhu għal-għan ewlieni tal-bniedem? U ħdejha proprjament dak li tkellimna dwaru llum. X'inhu għal-għan ewlieni tal-bniedem? U tweġiba hija din. L-għan ewlieni tal-bniedem huwa li jara fil-Alla u jgawdih għal dejjem. Qegħdin ingawduh il-Alla. Jew huwa peace għalina. Jew forsi huwa neċessità nojuża, neċessità li forsi ejjew bħal Asaf. Nitalmu u jekk m'intix kapaċi tajda, itlob il-Alla biex bl-onestà jagħtik il-grazzja tajda. Min għandi fis-sema ħliefek u m'hemm ħadd fl-art li nixtiequ ħliefek. Jekk kapaċi tajt din bl-onestà kollha, nista' nassigurak illi sibt is-sinifikat għal ħajtek. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now